Chris Cardona bat ittra lil Partit Laburista fejn irriżenja minn deputat mexxej għal affarijiet tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru qal jiena infurmat li Chris Cardona bat ittra fejn qiegħed jirriżenja mill-kariga tiegħu ta' deputat mexxej u l-proċess diġà tnieda sabiex bejn nofs u t-tielet ġimgħa ta' Lulju titlaqqa konferenza ġenerali fejn jinħatar deputat mexxej għal affarijiet tal-partit. Ftit ta' sigħat qabel il-Prim Ministru kien qal li kien hemm komunikazzjoni ma' Dr. Cardona u rieħ ix-xewqa tiegħu li ma jibqax jokkupa l-kariga u fil-ħin li ġej kien se joffri r-riżenja tiegħu. Il-Prim Ministru kien qal ukoll li Chris Cardona qatt ma kien jifforma parti minn gvern immexxi minnu u minn Jannar sal-lum ma kienx Ministru u sussegwentament irriżenja minn membru parlamentari. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista ringrazzja lil Chris Cardona l-ħidma politika li wettaq b'lealtà tul is-snin fih dan l-istrutturi tal-partit. Spjega kif Chris Cardona sserva bħala deputat mexxej l-affarijiet tal-partit sa mill-2016. Il-Partit Laburista temm jgħid li issa jħares il quddiem għall-proċess elettorali sabiex jiġi maħtur deputat mexxej ġdid għall-affarijiet tal-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.